Sena wara oħra din l-amministrazzjoni qed tissorprendi lill-Kummissjoni Ewropea bi klima ekonomika li esperjenzat tkabbir robust u b'investiment b'saħħtu. Dan, sostna l-Prim Ministru fil-Qrendi, huwa r-riżultat ta' riċetta ekonomika tal-Gvern u tar-riski li ttieħdu, li tagħmel distinzjoni bejn gvern li jmexxi bħal dak preżenti u ieħor li jamministra bħal gvernijiet preċedenti. Semma fost oħrajn ir-roħs fil-kontijiet ta' dawn u l-ilma li ħolqu ċirku virtwuż li ħalla 80 miljun euro iktar fil-but tal-familji li bihom in-nies xtraw iktar bekk jiġġeneraw l-ekonomija u n-negozji espandew. Kull sena b'dawk il-25% li naqqasna għal dejjem mill-kontijiet kemm indumu kemm jekk ikun hemm ħadd ieħor ma nafx jagħmel, kemm indumu aħna ħankunu b'dawn il-kontijiet orħos. Riskju li l-gvern preċedenti għal xi raġuni ma ħadux minkejja li fl-aħħar jiem esponenti nazzjonalisti qalu li kellhom il-possibilità. Ħadd ieħor dik id-deċiżjoni ma ħadix. Ma ħadix għax beża, ma ħadix għax m'hemmx fih innifsu, ma ħadix għax rid jibqa' jaħdem biż-żejt li minnu kienu jitħallsu l-commissions. Hemm ħafna raġunijiet u mistoqsijiet għaliex ma ħadix, imma ma ħadix dik id-deċiżjoni. Il-Prim Ministru sostna li deċiżjoni riskjuża oħra kienet is-servizz ta' Child Curbshane li minkejja l-ispiża ta' 12 miljun euro sarfet f'żieda fil-parteċipazzjoni tan-nisa fid-dinja tax-xogħol. Joseph Muscat saħaq li l-ebda investitur lokali u barrani ma jikkontesta s-suċċess ekonomiku tal-gvern. Ħadd mu qiegħed jikkwexxinja dik. Ħani qafti hawnhekk. Ma ġietx weħda. It takes a lot of hard work. U nerġa' ngħid b'responsabilità sħiħa. Jekk l-ekonomija ta' dan il-pajjiż terġa' taqa' f'idejn Simon Busuttil, dak li ksibna f'dawn l-aħħar 3 snin isir sufa l-pajjiż. Isir sufa l-pajjiż. Lil-im mill-ekonomija l-Prim Ministru rrefera l-aħbar pożittiva ambjentali li l-emissjonijiet ta' diossidu tal-karbonju f'pajjiżna naqsu bi kwart. Saħaq li bħalma l-Gvern għala il-Power Station tal-Marsa, il-Gvern huwa kommess ukoll li naqqas it-trabijiet fl-arja. Dawn l-affarijiet kollha aħna ħankunu qegħdin nagħmluhom bħala parti mill-pjan tagħna. Aħna għandna pjan ta' gvern għall-10 snin illi ġejjin. Fejn sentejn oħra mmorru għand il-poplu, ngħidulu l-poplu tridna nkomplu fuq din it-triq li qbadna ta' tkabbir ekonomiku, ta' ġustizzja soċjali.